Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar it-tielet interconnector Masqallija bħala parti mill-Pjan Nazzjonali ġdid għas-settur tal-enerġija. F'konferenza tal-aħbarijiet, Dr. Abela fisser il-pjan bħala strateġiku għaliex fost l-oħrajn jistabilixxi kif fis-snin li ġejjin Malta u Għawdex se jkomplu jimxu lejn enerġija nadifa u sostenibbli billi jmassimizza l-potenzjal tas-settur. Fil-preżenza ta' esperti fil-qasam, Dr. Abela elenka diversi inizjattivi fil-pjan, fosthom aktar inċentivi biex il-familji jinvestu fir-rinnovabbli, inkluża skema ġdida ta' pannelli fotovoltaiċi għal dawk li m'għandhomx bejt li mistennija tilħaq madwar 500 familja. Għal ukoll li l-Gvern qed jara li Għawdex ikun l-ewwel li jsir carbon neutral b'investiment fost oħrajn ta' submarine cable ġdid bejn iż-żewġ gżejjer. Fl-isfond ta' żieda qawwija fil-prezz taż-żejt li laħaq l-ogħla livell mill-2022, Dr. Abela ddeskriva s-sitwazzjoni internazzjonali bħala waħda diffiċli li qed tħalli impatti ekonomiċi wkoll fuq Malta minkejja l-politika tan-newtralità. Qal li Malta ma tibbażax il-politika tagħha fuq l-awsterità u b'dan il-pjan qed isir pass ieħor biex is-settur ikun aktar diversifikat, effiċjenti u nadif. Hemmhekk fejn inti tagħti dan is-sens ta' direzzjoni strateġika li l-poplu tagħna jaf mhux biss fejn qiegħed illum fejn qegħdin imma fejn sejrin. U dak għalija fis-suġġett tal-enerġija huwa kruċjali għax l-istabbiltà għan-negozji biex jippjanaw il-futur tagħhom għall-familji hija l-element kruċjali. Ġifieri dak tlaqna minn żmien aħna fejn dal-pajjiż il-prezz tal-petrol u d-diesel fil-pompa kien ivarja l kull ftit ġimgħat, dik kienet toħloq instabilità. Aħna tajna stabilta assoluta f'dawn l-aħħar snin u se nibqgħu għaddejjin biha. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli sostniet li l-pjan għandu jwassal għall-ekonomija ħilsa mill-karbonju fil-waqt li jżomm stabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija u jipproteġi kemm lill-familji kif ukoll lin-negozji minn piżijiet addizzjonali. Inizjattivi oħra jinkludu sistemi ta' ħażna tal-enerġija permezz ta' batteriji, smart meters, skemi bħal pannelli bla bejt u portal diġitali ġdid għar-riżorsi tal-enerġija. Il-pjan huwa miftuħ għal konsultazzjoni pubblika għall 4 ġimgħat.